Id-deni tat-tazza tad-dinja s-sabeda tira ġmielu u l-aspettattiva hija kbira anka fost id-dilettanti Maltin li jikkollezzjonaw l-stickers tal-plejers u li f'kull edizzjoni ikunu ħerqana qed jistennew dan il-mument biex jiġbru din il-kollezzjoni ta' stickers. Net News żar il-Belt Valletta fejn f'dawn il-jiem strada merkanti tinbidel f'ċentru illi fih jiltaqgħu dawn id-dilettanti li jpartu l-stickers tagħhom. Hekk kif il-ħanut tant magħruf ta' Dominic Anastasi ikun miftuħ ġurnata sħiħa sabiex dawn id-dilettanti jkunu jistgħu jaqdu l-album tagħhom. Fil-fatt Anastasi spjega ma' Net News illi n-nies dejjem ġejjin u sejrin minn tfal sa' adulti u anka barranin. Ma jinteressax għadu jpartu x'għamlek għadu jpartu jagħmilhom television għażu kors. Jpartu biss. Għajitom hekk, hemm ħaddak li ġi issa mhux interessat fil-futbol, hemm min ma jinteressax. Basta jagħmel kuntatt man-nies. Jekk hawn nies iż-żewġ ntaqgħu. It-tali fejn dak miet pereżempju jiena fejn tiskanta tant għaddew nies minn hawn. Tantu hekk li saħansitra anke għandu klijenti illi fis-56 sena illi ilu f'dan ix-xogħol jiftakarhom żgħar u li issa kibru u jieħdu wkoll it-tfal tagħhom. Zid, għax leħ oħrajn, u jiġu maħtmax daħħom, issa qed jiġu, li kienu tfal saru nannit. Għandi third generation jiġu għaw. Intant Anastasi spjega li dan mhux l-aħħar album illi se jkun ippubblikat. Da ħajkun l-aħħar album iva jew le? Le, li ġej bħala rajs. Jiġri wara sissa le. Biex ngħidlek l-esperjenza li ikun l-aħħar wieħed ukoll tal-krejż. Tmut. It-tazza tad-dinja tibda il-ħamis bil-logħba inawgurali fil-Messiku. Dan għaliex l-edizzjoni ta' din is-sena se tkun mifruxa fi 3 pajjiżi: il-Messiku, il-Kanada u l-Istati Uniti.